Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Għandi mistoqsija għalikom. Tafu li il-mod kif ngħidu l-kliem huwa importanti daqs il-kliem stess. Kultant meta nkunu rridu xi ħaġa ngħidu irrid dak jew tini l-ilma. Dan jinstema' qisu qed nikkmandaw jew nordnaw lil xi ħadd li hu ħsiebna jew lil ħbieb. Bħalli kieku konna xi re jew xi reġina. In-nies ma tantx jieħdu pjaċir meta nikkmandawhom, imma hemm formula maġika li tbiddel ordni kera f'talba sabiħa u edukata. Minflok ngħidu irrid, l-ewwel kelma għandha tkun nista' u mbagħad fl-aħħar tas-sentenza nwaħħlu iċ-ċavetta maġika. Jekk jogħġbok. Mela allura minflok irrid l-ilma ngħidu tista' tagħtini tazza ilma jekk jogħġbok. Smajtu kemm tinstema' isbaħ u aktar ġentili? Illum Tetu u Meme qed jagħmlu l-crafts. Tetu qed ipinġi stampa ta' trak tat-tifi tan-nar. Għandu bżonn kulur importanti ħafna trak, għandu bżonn il-kulur l-aħmar. Tetu qed iħares madwar. Il-kulur l-aħmar qiegħed in-naħa l-oħra tal-mejda, eżatt ħdejn Meme. Tetu jipponta b'subgħih lejn il-kulur u jgħajjat lil Meme: Tini l-aħmar, irrid l-aħmar issa. Meme tieqaf tpinġi, tħares lejn Tetu. Ma tħossix ferħana bil-mod kif tkellem? Hija xxengel rasa u tinjorah waqt li tkompli tpinġi mingħajr ma tagħtih il-kulur l-aħmar. Jekk titlob hekk, ma tistax tieħdu, tispjega Meme. Tetu rrabja ħafna, imma mbagħad beda jaħseb. Għaliex Meme ma tatulux? Kif kellu jistaqsi? Huwa jieħu nifs twil, ipoġġi jdejh fuq il-mejda u jħares lejn Meme bid-tbissima. Din id-darba Tetu jgħid: Meme, tista' tressaq li l-kulur l-aħmar jekk jogħġbok? Wiċċ Meme jixel. Mela le Tetu. Hi taqbad il-kulur l-aħmar u tnowwilulu. Tetu jieħdu u jwieġeb lura: Grazzi ħafna. U t-tnejn ikomplu jpinġu l-isbaħ stampi, ferħanin li qed jaqsmu l-affarijiet flimkien b'rispett. Nitolbu b'mod ġentili. Ngħidu jekk jogħġbok. Naqsmu l-affarijiet ma' xulxin. Għandi ħafna x'ngħidlek, inni nistennik. Hemm elf mistoqsija li rrid insaqsik. Iżda l-akbar mistoqsija li għandi jien għalik. Kif inti ħabibi qed nieħu gost li intawn. Taż-żewġ kelmiet żgħar żgur tħossok aħjar u bekk nibqgħu dejjem ħbieb kbar. Kulħadd bżonn ħadd ieħor ngħinu lil xulxin. Għax kull qalb trid oħra bieb għalek qegħdin. Għalek l-ewwel mistoqsija li tista' ssaqsi din. Kif int
kif inti ħabibi etniħu kosli intawn. Da żewġ kelmiet żgħar skurt ħossok aħjar u bekk nibqgħu dejjem ħbieb kbar. Tfal, hawnhekk għandi żewġ stampi kważi l-istess. Imma hemm 3 differenzi. Tridu xtejnun insibhom. Tlaqna? Li huma l-affarijiet differenti? Iċ-ċirkutajn tetu għandu kulur differenti mir-ritratt tal-lemin. Proset tfal. X'hemm aktar tfal? Imnieħru. Dak nieqes ukoll mir-ritratt tal-lemin. Fada l-aħħar differenza. Ndunajtu x'inhi? Għandu demb tiela minn warajh u fir-ritratt tax-xelluk m'għandux. Proset tfal, sibtu d-differenzi kollha. Ibqgħu ftakru tfal, meta nitolbu xi ħaġa b'mod ġentili u nużaw ton kalm, inkunu nies twajba. Issa għandi logħba għalikom. Jiena sentella karta u intom tridu tgħidu sentenza sieħa u edukata. Ftakru l-formola. Tibdew b'nista u tispiċċaw b'jekk jogħġbok. Jekk għandkom laċ, x'tgħidu? Ngħidu irrid l-ilma? Le, ngħidu nista' nieħu tazz-ilma jekk jogħġbok? Ħafna aħjar. It-tieni karta. Huk qed jilgħab bil-ballun u int trid tilgħab ukoll. X'tgħidlu? Tin il-ballun issa. Le, żgur li le. Tgħidlu nista' nilgħab bil-ballun jekk jogħġbok? Proset! Hekk probabbli jgħidlek iva mill-ewwel. L-aħħar waħda. Obdek il-ġuħ. Kif tistaqsi lil xi ħadd kbir għal tuffieħa? Ekku, eżatt, ejjejn ngħiduha flimkien. Nista' niekol tuffieħa jekk jogħġbok? Illum skoprejna li għandna dejjem nitolbu bil-ħlewwa. Il-kelma irrid għandna nużaw inqas u l-kelma nista' għandna nużawha ħafna iktar. Meta l-mama u l-papa jisimgħukom titkellmu hekk, qalbhom se tintela bil-ferħ. Narakom għada. U sakemm nerġgħu niltaqgħu. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ciao.